L-għodwa tajba u merħba bikom. Illum, kemm għandna dejt illum? Illum l-4, 8 ta' April, illum nġbarna hawnhekk sabiex nitrasmettu wkoll il-Polza tal-Għażla ta' skola għal Bniet tal-Form 1. Nirringrazzjawkom li qegħdin issegwuna mid-djar tagħkom, nirringrazzjaw ukoll il-dawk kollha li qed jassistuna sabiex nagħmlu din it-trasmissjoni. Dolodu nibdew issa billi nibdew b'talba ċkejkna fil-ħodu, u mbagħad nagħmel introduzzjoni ċkejkna fejn nispjega kif wasalna hawnhekk sa nagħmlu u xi jmiss u wara intellaw il-polza. Għalhekk nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Dolodu l-lum huwa l-4 ta' Tnibri jew l-4 ta' Dlamijiet. Niftakru fil-passat din is-sinifikat tagħha tal-4 ta' Tnibri jew ta' Dlamijiet huwa meta Ġuda hekk jew ix-xitan Ġuda u x-xitan kellhom jisom il-mument tal-glorja tagħhom meta kellhom ir-rebħa tagħhom, rebħa li ma damitx. Bħalissa wkoll id-dinja tinsab ukoll daqsxejn fid-Dlamijiet minħabba din l-marda tal-COVID-19. Nafu wkoll li għad tgħaddi wkoll, però bħalissa dejjem dan iż-żminijiet ta' Dlamijiet. Għalhekk aħna nħarsu l-qudiem u għalhekk inkomplu b'dan ix-xogħol tagħna għal mument meta aħna nerġgħu lura għal normal u għal meta nerġgħu nibdew ngawdu l-ħajja kif aħna lkoll nafuha. F'dan il-proċess hekk nitolbu lill-Alla u lill-qaddisin kollha sabiex jgħinuna u jgħinu lil kulħadd, speċjalment dawk li qegħdin fl-isptarijiet, dawk li qegħdin ibatu, dawk li jinsabu weħedhom, dawk li qegħdin isofru, dawk li jinsabu anka bla djar u forsi anka b'nuqqas ta' ikel u tal-bżonnijiet essenzjali. Nitolbu biex għalkemm imbedin fiżikament inkunu viċin ta' xulxin u ngħinu lil kulħadd. Nitolbu issa Sitna Marija biex tkun magħna wkoll u tgħinna mis-sema. Slim għalik Marija, b'rigrazzja mimnija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu Giuseppi Marija itolbu għalin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, kif għattilkom fil-bidu, nġbarna qudiem it-televiżjonijiet tagħna fuq qudiem l-screens tagħna sabiex ntellaw il-polza tal-Għażla tal-Bniet tal-Form 1. Il-ġimgħa l-oħra tellajna il-polza tal-parteċipazzjoni u dawk li fosthom ġew mill-ewwel sa 38 post se jieħdu sem f'din il-polza. Se jieħdu sem magħhom ukoll f'din il-polza dawk li applikaw minn skola bla kontinwità u dawk li għandhom xi ġenitur li ma jistax it-tifla tiegħu tattendi fl-istess skola tiegħu. Il-ġenitur jgħallem fi-skola tas-subien u t-tifla ovvjament ma tistax tmur fl-iskola tas-subien għalhekk ittieħu sehem ukoll f'din il-polza tal-Għażla. Dawn illum qegħdin kollha imħaltin flimkien u sa ntellawhom wara xulxin. B'kollox għandna 56 parteċipant, applikant li se jieħdu sehem f'din il-polza tal-Għażla. Ir-riżultat tal-Għażla tal-polza tal-lum jagħtina kif wieħed se jagħżel wieħed wara l-ieħor. Min se jagħżel l-ewwel, min se jagħżel it-tieni, min se jagħżel it-tielet. X'sa nagħżlu li huma l-iskejjel li minnhom ħa tagħżlu l-postijiet. Huma Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun, huma Sacred Heart College ġewwa San Ġiljan u St. Monica School ġewwa l-Gżira. Dawn huma 3 skejjel tal-Bniet li jiftħu fil-Form 1 u joffrulna xi postijiet li aħna mbagħad jistgħu jimplew b'dawn it-tfal. Nistidinkom ukoll biex min jixtieq iċempel bħalissa qabel nibdew il-polza jista' jċempel ukoll fuq 79252965. Fl-aħħar tal-introduzzjoni naraw x'mistoqsijiet kellna u nwieġbu għalihom. Forsi tistaqsu wkoll għaliex m'għandniex iktar skejjel u 3 biss u numru daqshekk ċkejken. Nispjega fil-qasir, il-raġuni hija sempliċi għaliex l-iskejjel tal-Bniet kollha għandhom l-iskejjel primarji. U dan ifisser li tfal li jkunu fit-6 sena tal-primarja jitilgħu għal Form 1. Anka dawn l-iskejjel ta' Our Lady Immaculate, ta' St. Monica u ta' Sacred Heart ukoll għandhom ukoll il-primarja tagħhom.
però għandhom xi ftit għandhom klassi iktar jew ftit postijiet iktar fil-Form 1 u għalhekk qed joffrulna l-postijiet li għandhom available għal dħul fil-Form 1 tajjeb. Mela dak għaliex għandna ftit skejjel u ftit postijiet għal Form 1. Xi ħud saqsewna wkoll minn issa kif taħdem is-sistema tat-twins jew tal-aħwa li ta' twins li jistgħu jkunu jew bniet u bniet jew bniet u subien. Mela, meta l-kriterju tal-aħwa dejjem jaħdem li l-aħwa jidħlu flimkien, tajjeb? Mela l-ewwel tifla li tiġi, l-ewwel twin li tiġi biex ngħidu hekk, it-tieni tifla tagħżel magħha dak li jgħod tal-ewwel waħda jiġi jgħod ukoll għat-tieni waħda li l-aħwa nżommuhom flimkien. Huwa prinċipju fundamentali ta' dan tal-aħwa tal-kriterju tal-aħwa u għalhekk napplikawh ukoll anke fil-Polza. Prattikament illum m'għandniex ħafna x'nagħmlu li fintellaw din il-Polza wara xulxin. Għada filgħodu fuq l-internet fuq il-website www.knisja.mt tkunu tistgħu taraw ukoll ir-riżultat ta' din il-Polza. Aħna qegħdin nittamaw li f'Mejju ukoll nagħmlu l-għażla ta' skola. L-għażla ta' skola ma tistax issir bħas-soltu billi intom tiġu f'sala u waħda wara l-oħra tagħmlu l-għażla tal-iskola tagħkom. Imma din id-darba nippruvaw nagħmluha bħala trasmissjoni live inċemplulkom u intom tatuna l-għażla tagħkom. Ninfurmaw il-kulħadd bl-għażla li tkun saret, jitnaqsu post kif jimtlew kif tagħmlu l-għażliet tagħkom u nagħmlu l-proċess kollu bħas-soltu. B'din id-differenza li mhux tkunu preżenti fiżikament imma tkunu preżenti permezz tat-telefon u billi segwuna fuq l-screens u taraw il-proċess jinħadem pass pass. Barra minn hekk f'dan iż-żmien ukoll l-iskejjel kienu jagħmlu l-open days u jagħtu xi informazzjoni. Anke waqt il-proċess tal-għażla ħafna drabi kien ikollna l-kapijiet tal-iskejjel preżenti u kontu tkunu tistgħu issaqsuhom il-mistoqsijiet tagħkom. Propju l-bieraħ kelli laqgħa mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja u tkellimna fuq din is-sitwazzjoni u qbilna li nippruvaw nipprovdulkom bl-informazzjoni li intom tkunu tixtiequ li għandkom bżonn biex tigwidakom fl-għażla tagħkom. Għalhekk il-quddiem biħsiebna nibatulkom dina l-informazzjoni, ntellaw anka fuq il-website, hemm min jaħseb li jagħmel xi video clip, hemm min jaħseb li jagħmel xi audio clip, hemm min jaħseb li jagħmel laqa online magħkom il-ġenituri, hemm min jaħseb li forsi jibatilkom xi ċirkulari, diversi modi kif aħna ninfurmawkom. Għalhekk jista' jkun li fil-ġimgħat li ġejjin tirċievu fl-email tagħkom dina l-informazzjoni. Bħala introduzzjoni m'għandix ħafna x'ngħidilkom iktar, wara li nibdew il-Polza tkunu tistgħu iċċemplu mhux fuq in-number 7925296 għaliex dana qiegħed fl-istudio minn fejn qegħdin nittrażmettu, imma fuq number ieħor li huwa 7990224. Qudiem tarawh ukoll fuq l-screens tagħkom. Nixtieq nirringrazzja lil Wi Media li għal darb'oħra jgħinuna f'din it-trasmissjoni, nirringrazzja l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Kurja li għena biex norganizzaw dan il-proċess, nirringrazzja t-tim tal-admissions dawk li qegħdin hawn preżenti u dawk li qed jgħinuna mid-djar tal-ħidma tagħna u anke lin-nutar Robert Aquilina tal-assistenza tiegħu. Għalhekk issa nistgħu niftħu l-kaxxa fejn għandna il-ballots u nibdew naraw ukoll x'inhuma l-mistoqsijiet li intom għamiltulna. Mela, għandna l-aħħar telefonata għaddejja fuq it-telefon. Nfakkar li mela issa ħantellaw 56 tifla waħda wara l-oħra. Il-kriterji li bihom ġew magħżulin kienu dak tal-impjegati fi skola oħra, dawk li ġejjin minn skola bla kontinwità u l-ewwel 38 li telgħu fil-Polza l-oħra. Jekk il-qudiem minn dawn in-nies ikollna xi ħadd li jiddeċiedi li jibdel l-opinjoni tiegħu u jiddeċiedi li ma jmurx fi skola tal-Knisja, aħna nsejħu lil min imissu tajjeb, kif hemm spjegat tajjeb fir-regolamenti, jew skont il-kriterji tal-aħwa tal-impjegati skont dana, jew skont ir-riżultat tal-Polza, skont min jiġi l-ewwel. Forsi tgħidu li għaliex mhux skont il-Polza biss. Nispjegalkom ukoll li kif għattilkom l-iskejjel
tal-primarji, l-iskejjel l-oħra tal-Bniet li għandhom il-primarju li mhux joffrunna postijiet, jista' jkun li jkollhom jinħolqu l-qudiem xi ħadd jitlaq minn xi waħda minn dawn l-iskejjel. Aħna ħafna drabi wkoll ikonna tfal tal-aħwa jew tal-impjegati li jkunu jridu jmorru f'dawk l-iskejjel u diġà applikaw u diġà pubblikajna isimhom fil-lista tal-applikanti tal-ewwel kriterju. Għalhekk dawna jieħdu l-ewwel post f'dawna l-iskejjel tajjeb. Issa naraw x'domandi kellna u mbagħad fil-każ wara nirrispondu għad-domandi nkunu nistgħu nibdew billi ndawru l-urna. Mela, il-questions li kellna kienu dwar l-aħwa twins ta' mixed gender mela għandek girl u boy. U aħwa l-qegħdin f'livelli oħra, kif il-kbira ħad tiġbed li żgħira. Mela, nibdew bl-ewwel waħda ta' twin li huma boy u girl. Mela, ħaniftehmu għal Form 1 hija diffiċli li boy u girl idaħlu lil xulxin. Għaliex prattikament m'għandniex kemm is-seminarju ħaniftehmu l-unika opportunità li hemm bħalissa hija li xi ħadd jidħol is-Sacred Heart, xi ħadd mill-Bniet jidħol is-Sacred Heart u jkollu oħtu ikun hemm it-tifel sewwa u t-tifla li jkun jista' jidħol ġewwa s-seminarju. Imma kif għadni kif ngħid il-każ tal-Bniet, anke s-seminarju huwa waħda minn dawk l-iskejjel għalkemm hija tas-subien bħal skejjel oħra tas-subien ukoll għandha l-iskola primarja tagħha, it-tfal tal-Form 1 ġejjin kollha mill-primarja u għalhekk il-postijiet kollha fil-Form 1 diġà huma kollha okkupati. Barra minn hekk ukoll għandna diġà xi tfal oħra li għandhom ħuthom jew għandhom il-ġenitur tagħhom jaħdem fis-seminarju jew ħuthom qegħdin is-seminarju u li jixtiequ jidħlu s-seminarju. Ġifieri jekk ikonna post vaganti se jingħata xi ħadd minn daw. U jekk ikonna post wieħed u għandna erba', is-soluzzjoni tagħna bħal ħafna drabi oħra hija li ntellaw il-Polza bejniethom tajjeb. Mela spjegajt li d-diffikultà ġiġajja loġistikament hija diffiċli. Fil-każ aħna li nagħmlu meta jkunu anke f'każijiet oħra ngħidu fil-year 1, forsi l-possibilitajiet ikunu iktar possibbli, ir-realtà tkun iktar possibbli, li nagħmlu jekk l-ewwel għażla ssir tas-subien, pereżempju, it-tifla tkun tista' tidħol fejn daħal it-tifel. Jew bil-maqlub, jekk nagħmlu l-għażla ta' skola l-ewwel tal-Bniet, it-tifel ikun jista' jidħol fl-istess skola fejn daħlet oħtu. Dan jiddependi skont li ma għażla nagħmlu l-ewwel tajjeb. Ma tistax taħdem both ways jew hija diffiċli ħafna li taħdem both ways u għalhekk nifqu hemmhekk. L-għażla l-oħra hija kif il-kbar mhux twins, sorry, aħwa pereżempju llum għandna il-Bniet kif jistgħu jdaħħlu lil ħuthom. Mela, għandna l-Bniet li ngħidu waħda mill-Bniet tal-lun għandha oħta fil-year 1, tajjeb, kif jiġri. Mela, jekk tiftakru l-ġimgħa l-oħra meta tellajna l-Polza, konna din ngħidu li barra li ngħidu l-ismijiet u l-application number ta' kull parteċipant, konna qegħdin ngħidu wkoll meta kien il-każ li għandhom oħta fil-year 1, oħta fil-kinder 2, konna nagħtu dinna l-informazzjoni wkoll. U anke meta ħadna konsiderazzjoni kemm qed nerfgħu postijiet, aħna wkoll ħadna konsiderazzjoni ta' dawn l-aħwa kemm dawk li qegħdin year 1 twins u anke tfal li aħwa li qegħdin fil-Form 1 u jistgħu idaħħlu ħuthom lil year 1. Mela aħna diġà erfajnilhom post jekk tirriżulta din il-possibilità, mela jekk xi ħadd jagħżel skola llum tal-Bniet li għandha wkoll post, insomma llum kważi kollha għandhom postijiet kemm is-Sacred Heart, kemm Our Lady Immaculate u kemm St. Monica Gżira għandhom postijiet fil-year 1. Għalhekk xi ħadd jidħol f'dina l-iskola, it-tifla żgħira wkoll li dieħla fil-year 1 tidħol ukoll fil-year 1 fejn daħlet oħta l-kbira. Post ġiġa erfajnila tajjeb. U dejjem nużaw l-istess kriterju tal-aħwa li l-aħwa imorru fl-istess skola. Dak kollox, dawk kienu l-mistoqsijiet li kellna, nistgħu nibdew indawru l-urna. Nfakkarkom mela li l-qudiem se nibdew nibatulkom aktar informazzjoni. Se nibdew ukoll inċemplu lil dawk li forsi m'għandniex l-email address tagħhom. Biex tkunu tafu, nċemplulkom sabiex tatuna
l-indirizz postali tagħkom tal-email tajjeb, l-indirizz elettroniku, sabiex aħna nkunu nistgħu nibatulkom aktar informazzjoni dwar l-iskejjel u anka dwar dan il-proċess tal-għażla. Ekku talat l-ewwel Polza li hija 9179 li hija ta' Dimek Iħana. 9163 Attard Sementa. 1277 Falzon Faith Marie. 2724 Zarb Julia. 1496 Zammit Adele. 2614 Vella Naema. 5595 Kusto Eliza. Għanda oħta li qed tapplika wkoll fil-Kinder 2. Għanna il-5641 Bsajla Galan Rihanna. 9071 Nicole K. Għanna oħta huwa li qed japplika fil-Form 1. Nine one five two Kutajjar Anna. 1192 Ċappara Jade. 1531 Mifsud Melanie. Mela number 1 ġiet Dimek Iħana, number 2 it-tieni ġiet Attard Samantha, number 3 ġiet Faith Falzon Marie, number 4 ir-raba ġiet Julia Zarb, il-ħames ġiet Zammit Adele, is-sitta, the sixth, Vella Naema. Issa nkomplu bin-number 7 li hija wkoll Eliza Kusto, 7th. Number 8, 8 Bsajla Galan Rihanna. Number 9, id-9 hija Kay Nicole. Number 10, l-10 hija Kutajjar Anna. Number 11, il-11 hija Jade Ċappara. Number 12, it-12 hija Melanie Mifsud. Ħankomplu bin-number 13 li huwa ta' 2699 Sakko Alessia. 9016 Pisani Xanali. 9136 Class Megan Marie. 1477 Caruana Roxalana. 9060 Caruana Haley. 9086 Spiteri Eliza. 1395 Maria Mifsud. 9015 Kalleja Avril Levon. 534 Zammit Greta May. 5538 Gat Janine Marie.
għandha huwa japplika fil-Form 1. 1420 Fenwick St. John Amy. 9094 Formosa Tea għandha huwa japplika fil-Form 1. Nerġgħu naqraw l-aħħar 12 li għadna kif rajna. Nibdew bit-13, 13 Sakko Alessia, 14 l-14 Wapizani Xanali, il-15 15 Klas Megan Marie, 16 Wata Karwana Raksolana, il-17 17 Wata Karwana Haley, il-18 l-18 Wata Eliza Spiteri. Issa nkomplu bit-18. Fakkarkom li tistgħu iċċemplu fuq 79990224 u nkomplu bit-19 il-19 għandna lil Marija Mifsud. Fuq l-20 il-20 għandna lil Avril Levon Kallejan. Il-21 21 għandna l-Greta May Zammit. Il-22 għandna lil Janine Marie Gatt. 23 23 għandna lil Fenwick St. John Amy. 24 l-24 għandna lil Tea Formosa. Inkomplu bit-25 li hija il-number 25 di kombinazzjoni eżatt tal-miliet 25-25 Borg Healy May. 76 De Manuele Tea. 9034 Camilleri Yasmin. 9149 De Bono Davani. 1409 Camilleri Nicole. 9109 Falzon Nicole. 9167 Zammit Laura. 5555 Sohail Barbera Amir. 2598 Kalleja Chanel. 1443 Greg Martina għandha huwa japplika wkoll fil-Form 1. 5536 Ellul Mackenzie. 5615 Fenwick Francesca. Il-number 25 il-25 hija Borg Healy May. Il-number 26 26 Tea De Manuele. Il-27 il-27 hija Yasmin Camilleri. Il-28 28 hija Davani De Bono. 29 29 hija Nicole Camilleri. Il-30 il-30 hija Nicole Falzon. Sa 31 ngħidilkom minn hawn sekond oħra hija l-31 Zammit Laura. Il-32 32 Sohail Barrera Amir. 33 33 Chanel Kalleja. 34 Martina Grek. 35 35 hija Ellul Mackenzie. 36 36 hija Fenwick Francesca. Issa jmissna il-37 u għandna lil 2583 Abela Mirej.
2590 Buġeja Kelly. 2765 Farrugia Valentina. 5639 Xiberras Cristina. 2521 Formosa Maraya. 9076 Galia Riana. 9078 Magro Raiza. 9074 Haber Kelly. 9045 Farrugia Kira. 9126 Kakia Jael. 9154 Falson Ember. 9187 Kutajjar Kejlin. Ħanerġaw naqraw l-aħħar 12 li kellna, ħanibda mit-37 37 li hija Mirej Abela. 38 38 hija Kelly Buġeja. 39 39 Valentina Farrugia. 40 l-40 hija Xiberras Kristina. 41 il-41 hija Maraja Formosa. 42 42 hija Riana Galia. Issa nkomplu bil-43 43 li hija Magro Raiza. Il-44 l-44 Haber Kelly. 45 45 Kira Farrugia. Number 46 46 Jael Kakia. Il-47 47 hija Falson Ember. Il-48 48 hija Kutajjar Kejlin. Number 2714 Kassar Hana. 9109 Abela Gauci Giulia. 9021 Andreozzi Miriam. 9117 Abeyer Martina. 5693 Sammut Ella. 9111 Greg Ella. 5644 Xwireb Magan. Jom Magan? Kif tajda? 2776 Feneg Seguna Kira. Naqraw l-axħar li rajna dik kienet l-axħar waħda. Infakkar li dawk kollha li qegħdin tellajna l-polza tagħhom illum kollha għandhom post f'xi waħda minn dawk it-tliet skejjel tal-Knisja. Ġifieri postijiet għandna li hom kollha anke sal-aħħar waħda li tellajna li għadni kif tellajt issa li qed intellaw illum tajjeb. Ħanerġa' naqra dawk l-aħħar li tellajna, ħanibda mill-49 49 li hija Ħana Kassar. Il-50 il-50 hija Abela Gauci Giulia. 51 51 hija Andreozzi Miriam. Il-52 52 hija Fenek Martina. Il-53 53 Sammut Ella. Il-54 54 Grek Ella. U l-aħħar tnejn li telgħu dolodu huma l-55 55 Xwireb Magan. U
u il-56-56 Feneg Seguna Kira. Dina kienet l-ewwel polza għal dolodu, kienet il-polza tal-Form 1 tal-Bniet, tajjeb, u hekk issa għandna ranking order li bihom ħatamlu l-għażla tagħkom. Nfakkarkom li dina l-għażla se nippruvaw nagħmluha f'Mejju, fl-20 ta' April beħsiebna nippubblikaw id-dati ta' meta se jsiru l-għażliet kollha f'Mejju. Tajjeb għalhekk iċċekkjaw daqsxejn mal-website knisja.mt fil-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja, Church Schools, sewa or church.mt u sibu hemmhekk id-dati ta' meta ħanamlu l-għażliet. Nittamaw li intom dik nhar li jkollna l-għażla tal-iskola nitolbukom tikkooperaw magħna sabiex tkunu available fuq il-mobiles tagħkom jew fuq in-numri tat-telefons tagħkom sabiex aħna meta nċemplulkom tkunu tistgħu tgħidulna l-għażla tat-tifla tagħkom tajjeb. Aħna qed nippreparaw biex din it-trasmissjoni tkun informattiva kemm jista' jkun u intom tkunu tistgħu issegwu l-proċess kollu minn fuq l-screens tagħkom. Għal dolodu daqshekk kellna x'ngħidulkom dwar din il-polza tal-Bniet għal Form 1. Nirringrazzja mill-ġdid il-We Media, nirringrazzja l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Kurja u nirringrazzja wkoll it-tim tal-Admissions tal-għajnuna u s-support tagħhom u lilkom tal-interess kbir li għandkom f'dan ix-xogħol li aħna qegħdin nagħmlu. Il-ġurnata t-tajba.